sen provan fisser dak li nħoss. Qalbit fawar ġewwa ħdanek qiegħda mrekna għall-irdos. Sir tifhimni bħar so waħda kif inħares lejn għajnejk. Twennes fija tul dal-vjaġġ bidi f'idejk. Ruħi qed nagħtik, ħajti ngħixha għalik. Hawn esprimi mħabti b'ferħ f'kull vers. Bik ma ġenbi nħoss nitħalt nistaħba fl-isbaħ univers. Lil inħrabna aħna tnejn biex tbedna minn kull ġen. Ħolma kienet li xi darba nsibu l-kem. Saret realtà din verità. Int ġa ora f'dilqalb. Kim momenti.